Malta għandha rwol importanti ħafna fil-Mediterran. Kliem il-Kummissarju Ewropew għat-tkabbir tal-Unjoni Ewropea u l-Politika tal-Viċinat Johannes Hahn waqt laqgħa bilaterali mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella. Il-laqgħa kienet iddominata minn diskussjoni dwar il-pajjiżi sħab tal-Unjoni li jiffurmaw is-Southern Neighborhood, jiġifieri l-parti l-kbira tal-pajjiżi tal-Afrika ta' fuq, apparti il-Ġordan, il-Lebanon, il-Palestina u l-Iżrael. Intqal li r-reġjun tal-Mediterran qed ikun espost għal theddid ġdid bħalma hija radikalizzazzjoni, l-instabilità soċjo-ekonomika, nuqqas ta' żvilupp u l-migrazzjoni irregolari. Dan huma kollha suġġetti li Malta se tkun qed tiffoka fuqhom matul il-Presidenza tagħha tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Vella qal li l-karatteristiċi u s-sensittività li hemm bejn il-pajjiżi sħab ta' naħa t'isfel tal-Unjoni u dawk ta' naħa tal-Lvant huma differenti u għandhom jiġu indirizzati fil-kuntest tas-sitwazzjonijiet tagħhom. Il-Kummissarju Hahn, flimkien mal-Ministru George Vella, qablu li l-investiment, l-impjieg taż-żgħażagħ u kif ukoll it-taħriġ vokazzjonali jistgħu jikkontribwixxu b'mod tanġibbli għal stabilità u tkabbir ekonomiku fil-Mediterran.